mela jien kont miexi fit-triq fej ir-razzetta l-majjali Fej l-iskola. St. Edwards. Fej l-iskola tiġi. Fej l-iskola, ma fej Della Sal iktar mill-li xej. U sejjer id-dar għax blajt. Ġuljan Lajsjum, emmiet. Le, ġuljan Lajsjum jgħat Margarit, Santa Margarit iktar il-fuq. Bormla. U bħassolt għamil ċaġa ħażina insomma u blajta bil-mixi lura lejn l-iskola. Kienet tiġi 3 darbi fil-ġimgħa. Kastik perikolużu waħdar. Dak iż-żmien. Is-siktar, xorta l-karozzi. U kien ikolli nimxija sawit sa triq tawit il-għajn li qed nitkellmu kważi nofsija. 3 kwarti mixi. Anyways, u baċin mixja. Saċ kastik, vera. Għaxullum kastik il-mami jgħatu. Jitelfulek il-vanu, t-tġi għalik. Fit-trafik. Taf tiġi għalija, ommi. Għax fizdu, ommi, ma taj ma kienx ħad tiġi għalija. Minn dalla sa ġaħalaxa. Jaqbat tal-linja. Ekkon namel. Ommi, jek kienet tajli, jaqbat tal-linja. Missieri kien jisla lija della sal. Kienu jċemplula. Kien fis-sedda ta' La li jċemplula javveluk. Femt, isma, t-tifel tijak ħajoqod detention. U inti dajt, ommok ħat itħassrek u dajt li ħan iġi għalik. Jara liħ, jimxija. U anyways, insomma, miexi li id-dar u jaddi wieħed u għalli kelma ħazina fuq ommi. Issa ħallera kont inkazzab mommi għax ma ġiċċalija, ma. U jien kont għadni Form 1 zaħiru. Kont kiesa. Għadda minn miegħi, le ma konx kiesa, għadda minn miegħi u għalili. Ġiri, mek. Remija. U jiena għat taf tiġi bejħal tejtajt. Għajdlu xaġa l-ura, le. U għalla rrit li għatlu xaġa l-ura. Għatlu ommok, mux ommi. U daġi bil-mot, dar, tajjeb. Imma dakin bil-karozza? Le, bil-mixi. Bil-mixi. Għabad li l-basket minn wara dari, tajjeb, battalu li kollu. ċifir da, propja, minn daw tal-polis tal-film. Umbat, waqa minnu fl-iskun bibita minn daw li jfexfxu, tajjeb, u battalu li kollu fuq rasi. U sadattant, tħajjart nerfa naqajti u koll. U malli għamilta, ta' nixeva ħassarni, tajjeb. U mort id-dar nwaxħal bil-bibita u kelli black eye elwa fuq għajni jew l-lebni jew xellu għaw. Min dakinar, għallitek terġi tiġi wahdek? Min dakinar id-deċidejt illi anke joffenduni ma nirrispondix l-ura sa' kem ma nkunx naf li niflaħ li dak li jkun.